Raġel ta' 31 sena ġie arrestat wara li spara għatta tiri fid-direzzjoni ta' missieru fil-Gargur bil-vittma jispiċċa l-isptar. L-isparatura seħħet frazzett fi triq San George għal ħabta ta' 9:30 ta' filgħodu. Bil-vittma jeħlisa ħafif wara li allegatament intlaqat ħafif b'wieħed mit-tiri sparati. Madankollu r-raġel li għandu 58 sena u resident il-Mosta kellu bżonn il-kura u fil-post issejħet ambulanza li ħadet lill-vittma lejn l-isptar Mater Dei għall-kura. Jirriżulta li kollox beda minn argument fil-familja li eskala tant li seta spiċċa fit-traċedja. L-aggressur, residenti l-Gargur stess, ħarab mill-post bl-arma tan-nar bil-pulizija tibda immedjatament tfittxija għalih. Fil-fatt fiż-żona ntbatet preżenza qawwija ta' uffiċjali tal-pulizija li bdew tfittxija li sarfet f'arrest mill-uffiċjali tar-Rapid Intervention Unit. Ftit tal-ħin wara, l-akkużat qed jinżamm l-aktar investigazzjoni filwaqt li nħatret inkjesta li qed titmexxa mill-Maġistrat tal-Assa Gabriella Vella b'diversi esperti li qed jassistuha.